L-oppożizzjoni Nazzjonalista mmexxija minn Bernard Grech reaġixxiet fuq ordni tal-Qdra Repubblika 18 il sija wara li qalet mod ieħor. It-tnejn filgħaxija fis-seduta parlamentari l-oppożizzjoni vvutat mal-Gvern u għalhekk b'mod unanimu għaddiet mozzjoni biex id-Deputat Laburista Rozjen Kutajjar tinħatar chairperson tal-Kumitat Parlamentari dwar is-saħħa. Fil-fatt li speaker Anġlu Farrugia poġġa l-mozzjoni għal-vot. Bl-oppożizzjoni ma toġġezzjonax. Insieħ id-deputat permessu. U missu għas-saħħa Novi Kisfen. Kjox biressaq l-ewwel mozzjoni. Grazzi, Sur President, nipproponi li l-Kamra tad-Deputati tirriżolvi li l-Onorevoli Rozjen Kutajjar tinħatar President tal-Kumitat dwar l-affarijiet tas-saħħa minflok Dr. Silvio Grixxi li kien maħtur President tal-istess Kumitat permezz ta' mozzjoni numru 38 moddija fis-seduta 16-11 tal-Lulju tal-2017. Mis-sekonda. Il-sekonda fl-Inglian Bedifit, għamboġi mis-soqsija, mis-soqsija i mozzjoni kifin issa mid-dabarat Ministru, mis-soqsija s-saxha Krisfen da favoda kontra mozzjoni għednemkom. Imbat it-li ta' fil-ħodu l-Partit Nazjonalista saħaq li l-mozzjoni li tresqet fil-Parlament u d-dim kullħat tresqet mod sigrit. Fist-qarrija il-Partit Laburista għal li jekk qatt kien hemm dubju li Bernard Grech ma jmexxix il-Partit Nazjonalista qed jinqata ma' kull jum li għaddi. Il-Partit Laburista innota kif fiftit iktar minn 12-il sija wara li tar-Repubblika għalulu li kellu joġġezzjona għall-irwol ta' Rozjen Kutajjar fuq il-Kumitat Parlamentari tas-Saħħa, Bernard Grech ħabbar li l-Partit Nazzjonalista se jirtira mill-Kumitat. Hawnhekk il-Partit Laburista ikkwota li tar-Repubblika fejn daw qalu li qed jistaġbu kif l-oppożizzjoni mmoġġezzjonatx għal din il-ħatra. U qalu li jistennew li l-Partit Nazzjonalista jispjega l-pożizzjoni tiegħu. Il-Partit Laburista innota kif Bernard Grech għal darb'oħra wieġeb jassir u ħabbar li issa l-Partit Nazzjonalista se jibbojkottja l-Kumitat. Il-Partit Laburista qal kif Rozjen Kutajjar ħalset prezz politiku bir-riżenja tagħha mill-kabinett. Intqal kif għalhekk l-aġir tal-Partit Nazzjonalista illum u aġir li jiġed partit li jrid biss ikisser u mhux jipproponi. Il-Partit Laburista temm jgħid li fuq kollox dan hu aġir ta' kap li kull darba ifakruh x'qalulu meta tawh is-siġġu. Hawnhekk tfakkar meta kienu wissuh li jkollhom ifittxu lil xi ħadd ieħor jekk ma jagħmilx kif jogħġob lilhom.